Minkejja li l-iskel jinsabu battala mill-istudenti li qed igawdu l-btajjel tas-sajf, ix-xogħol fihom ma jqafx. Dan hekk kif il-Gvern permezz tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda għaddej b'ħidma intensiva biex b'investiment ta' madwar 8 miljun euro sa sena skolastika li jmiss jinfetħu 77 laboratorju fl-iskejjel sekondarji kollha madwar Malta u Għawdex. Fost dawn il-laboratorji wieħed isib dawk tal-inġinerija, turiżmu u ospitalità, kura tal-ġisem, midja, tessuti u l-informatika. One News tkellem ma' Mario Gafà, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda, li spjega li l-ħsieb wara dawn il-laboratorji u l-istudenti li mhux interessati f'suġġetti konvenzjonali ikollhom l-opportunità li joħorġu mis-sekondarja b'bagalja ta' ħiliet li sservihom għall-futur. U għalhekk ikunu jistgħu iktar jutilizzaw dan il-vocational education, il-technology labs, u jaraw hekk daw x'adattata għalihom minn ċertu età li tkun żgħira u ma jqogħdux jagħmlu ħafna studju għal xejn meta jaraw illi dan ma jkunx l-iskop tagħhom. Il-perit tal-proġett Christian Abela spjega kif ħafna mill-iskejjel spazji eżistenti se jkunu konvertiti f'dawn il-laboratorji, iżda fl-iskejjel tal-imrieħel u taż-żejtun se ssir estensjoni tal-bini. Aħna bdejna wkoll bħala dizin li naraw li huwa attrajenti biżżejjed li jiġbed anke l-istudenti. Bħala xogħlijiet infrastrutturali jinkludu xogħlijiet ta' extensions ta' skejjel fejn ħajsiru ġifieri laboratorji ġodda fihom u anki fi klassijiet li huma eżistenti li ħajsiru xi xogħlijiet strutturali fejn hemm bżonn jinfetħu jingħalqu xi ħitan u xi aperturi ġodda. Waqt li għaddej ix-xogħol fuq dan il-proġett ambizzjuż, One News tkellem ukoll ma' Daniela Zerafa, uffiċjal edukattiv tal-informatika, li stqarret li permezz ta' dawn il-laboratorji l-istudenti se jingħataw l-opportunità li jmissu bidejhom dak li se tkun qed tistenna minnhom l-industrija. Ħajjejnhom ħafna x'bħalissa qed naħdmu b'affarijiet prattikament u riżorsi li huma limitati ħafna. Ovvjament lan ta' dan il-proġett huwa li r-riżorsi jkunu iktar mifruxa u miktar viċin il-ħajja reali li hemm fl-industrija biex ovvjament hemmhekk it-tfal jengeġjaw ruhom iktar ma' hemm barra x'qed nistennew. L-istudenti kollha li jażlu dawn is-suġġetti vokazzjonali se jkollhom iċ-ċans li jkomplu l-istudji tagħhom fi skejjel post-sekondarji bħall-MCAST.